Il-proġett ta' Baċir numru 1 se jittardja b'aktar minn sena. Dwar dan One News ħar reazzjoni ta' Stephen Spiteri, id-deputat nazzjonalista li jkun elett mit-tieni distrett u li huwa wkoll kuġin tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. One News staqsa lix il-Prim Ministru fi żjara f'Bormla kien wiegħed li l-proġett kien se jkun lest sa' April, iżda din il-wiegħda ma nżammitx. Ħadd ma jkun jista' jgħid se jiġri hu. Darba diġà ħadd ma jaqra l-futur. Il-kuġin tal-Prim Ministru rabat ix-xogħlijiet fuq il-Baċir numru 1 anke mal-kriżi finanzjarja. Inti tipprova tiggarantixxi li jiġru l-affarijiet, naturalment, jekk jaqalgħu ċirkostanzi ħadd ma kien jobsor, pereżempju li ħajkonna kriżi finanzjarja 10 snin ilu, ġifieri. Minħabba perikli kkawżati minn dewmien fuq ix-xogħlijiet, ir-residenti qed isofru minn ħafna inkonvenjenzi. Diversi persuni weġġaw u f'każ partikolari anzjana saħansitra mietet waqt li n-negozji qed jitilfu ħafna beħ. Stephen Spiteri ma jafx azzjoni tista' tittieħed. Ma nistax nirrispondi x'azzjoni ħajtieħdu naturalment. Naturalment min responsabbli? Min hu responsabbli? Naturalment hemm responsabilità tal-kontrattur li ħa l-proġett u naturalment għandu il-kontrattur rebaħ it-tender, ġifieri. Minkejja l-mistoqsijiet ta' One News dwar kif se jkunu kumpensati r-residenti u s-sidin tan-negozji, Spiteri baqa' jisħaq li ma jridx jerfa' r-responsabbiltà. Nimmaġina li minix f'responsabilità li nwieġbek għal din id-domanda jiena. Fim minnhom Spiteri qal li sarlu l-ħin u telaqlem. Naturalment, daw l-affarijiet qed jiġu konsidrati, però minix kompitu tiegħi li jiena nirrispondi din mistoqsija. Baj, grazzi ħafna. Ikalmukom aktar tard. Baj. Mura sar